Leonid McKay se jenħatar ċermen eżekuttiv tal-autorita għall-użu responsabbli tal-kannabis. Dan ħabru l-Ministeru għall-Intern, is il sigurta il-Reformi u l-Ugwaljanza. L-autorità l-użu responsabli tal-kannabis li twaqfet ftit ta' xurilu wara liġi storika approvata fit is sena li għaddiet għanda lan li t-regola settur inklus t-waqif ta' assoċjazzjonijiet għanda u kol edukattiv importanti. Mekke għandu esperienz ta' t-mexxija ta' autoritajiet pubbliċi u ħadem għal snin twal fis settur soċjali. ħadem għal bosta snin fil karita smalta u ilu jservi bħala l ezekutiv eżekuttiv tal-autorità ta' djar mill-2018. Il-Ministru segretarju parlamentari ringrazjaw l-Sinjura Mariella Demek, għas-semnitat fl-autorita fl-ħarxur. Intant il-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabli, għabbar li bħala l-Kap Ezekuttif il ġdid tal-autorita ta' djar minn flok Leonid Mekkej inħatar Metju Zerafa. Għal-dawn l-ħarx-snin il-Sur Zerafa ħadem bħala l-Kap tal-Segretarjat tal-Ministeru għall-Akkomodazzjoni Soċiali u Affordabli.